Kmini filgħodu tħabbret il-mewt ta' Josephine Xwiereb, persuna illi qattet ħajjitha taħdem b'dedikazzjoni fis-settur tas-saħħa. Josephine, li oriġinarjament kienet minn Għawdex, kienet kandidata tal-Partit Nazzjonalista u kontestat l-elezzjoni ġenerali fl-2022. Imietet kaġun ta' marda illi kienet ilha xhur tikkumbatti magħha, tant illi prevenieta milli tikkontesta l-elezzjoni li għaddiet. Fil-fatt kienet ġiet approvata f'Mejju tal-2025 biex terġa' tikkontesta l-elezzjoni, iżda minħabba l-kundizzjoni tas-saħħa tagħha ma ppreżentatx in-nomina għalkemm baqgħet sal-aħħar issegwi dak kollu illi jkun għaddej. Josephine Xwiereb kienet midwajfu l-karriera tagħha laqgħetha ma' diversi koppji u familji. Kienet tgħix ħażebbuġ u mietet propju f'jum il-festa titolari ta' dan ir-raħal. Intant il-Partit Nazzjonalista sellem il-memorja ta' Josephine Xwiereb u wassal il-kondoljanzi lill-qraba tagħha. Alex Borch min-naħa tiegħu stqar li Josephine kienet mara b'qalb tad-debb u li anke kellu ċ-ċans li jiltaqa' magħha meta kienet kandidat tal-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex.